L-għada tal-budget kulħadd qed jitkellem x'miżura l-aktar li laqtitu. Għalhekk dalgħodu ġejna l-Belt Valletta biex naraw x'kellhom xi jgħidu n-nies. L-aktar li n-nies kellmuna fuqha kienet żied oħra lill-pensjonanti. Liema l-aktar miżura li laqtitek? Tal-anzjani. Anzjani hu. Kollox hu. Jiena pensjonantu, waħda mill-aktar li laħqitni. Ġifieri għalija tajjeb żgur. Il-pensjoni ħirġiġa tal-pensjoni hi. Tajba kienet, għalija tajba, tajjeb ħafna kien. Issemmiet żied oħra fl-istipendju u trasport pubbliku b'xej għal kulħadd. U anke l-fatt li ħajkomplu jiżdiedu anke l-mediċini b'xej, żieda fl-istipendju wkoll. Tajbin, blak liemu. L-iżdiet istipendi għall-istudenti u it-transport se jagħmlu b'xej għal kulħadd li ħaġa sewwa u. Ta' transport tajba u għax jiena tbaqali biex nilħaq kieku b'xej. Evenni, aħna ħarsu €2 fil-ġemma għax nidħol kull-jum, nuża kull-jum. Issa b'xej. Tajba ħafna u ma jistax kun aħjar b'xej għal kulħadd. Però l-importanti li l-poplu jikkopera, jużaħ il-public transport, bħalma nużaħ jien għandi korruzzja tiegħi. Imma nużaħ, għax hekk hemm bżonn. Il-kumpens għall-olli tal-ħajja kif stabilit minn mekkaniżmu tal-imsieħba soċjali uħud ħassew li għandu jkun ola. 175 ta' żieda tal-woli tal-ħajja. Dika rajta ftit, to be honest. Il-budget ġim faħħar ukoll għax kien bla taxxi. La xarru taxxi, la għola l-petrol, la għola d-diesel. Jiġifieri kontinwazzjoni hu. Il-kulħadd laqat, ma nistax ingorru. Jiena għalija mort tajjeb. Kien hemm min ikkummenta fuq żieda fil-mediċini b'xejn. L-ewwel nett li tajn iż-żgħar dik importanti. Li tajn iż-żgħar importanti. Hemm ħafna għajnuniet, mediċini b'xejn jiżdiedu, jiġifieri m'hemmx fiex madar. Kif taffettwak il-fatt li il-gvern itik il-mediċini b'xejn? Alla ħares ma tjagħmlux, għax iż-żarbari. Fil-kapitali sibna nies jgħidulna kif familja sħiħa se tgawdi. Jena pensjonant, għagġat €5 euro. Għanħu tal-korpi 2000 oħra. It-tifla żdiedu 2 għax għandhom xogħol tajjeb u naħan naqslhom it-taxxi mill-over. Ġieri kollox tajjeb. Djar antiki fejn ħajkun hemm rivużjoni tat-taxxa u anke għajnuna soċjali għal min ikun qed jirranġa tat-tip ta' djar.